Il-qaddej talla Dummi Kil Attard kien jirrakkontalna li darba waqt li kien ġej bil-vapur lemmar Malta wara esperjenza mal-foqra fl-Italja, resa fuq żagħżugħ barrani u staqsih x'inhu l-ferħ. Dak iż-żagħżugħ fetaħ fl-ixkun tal-birra, leglek ftit minnu u waqt li wrieħ il-fl-ixkun qallu dan hu l-ferħ. Ġara li matul il-vjaġġ għam il-maltemp u kien hemm diversi li iddardru fosthom dan iż-żagħżugħ li tant għamillu id-denej li għalif il-ħut. X'kien il-vapur wasal fil-Port il-Kbir, Dummi Kil b'ħafna mħabba reġa' staqsih qallu x'ġara mill-ferħ tiegħek u dak iż-żagħżugħ skuża ruħu qallu kont qiegħed niċċajta speċi meta tajtek dejk it-tweġiba. Issa, skont stħarriġ li sar f'dawn l-aħħar snin, pajjiżna huwa fost l-aktar pajjiżi fid-dinja fejn wieħed jgħix ferħan. Ħaġa sabiħa. Imma kemm tassew huwa minnu dan. Inħoss li llum ħafna huma dawk li jagħmlu l-istess mistoqsija li jagħmel Dummi Kil. X'inhu l-ferħ? Madwarna hawn diversi sitwazzjonijiet ta' dieqa li ittaqlu ir-ruħ u l-qalb. Jiena biżżejjed insemmi isħab iswied fuq ċertu koppji miż-żewġa illi f'temp ta' ftit żmien jaraw illi il-ħolma tal-ferħ tagħhom tisparixxi, issirilhom sowf. Donnhom qed jiżdiedu sitwazzjonijiet ġodda ta' nuqqas ta' saħħa mentali fostna u f'tant pajjiżi oħra. Is-soċjetà toffri ħafna riċetti biex il-bniedem jieħu pjaċir, imma il-pjaċir mhux il-ferħ. Id-dinja tan-negozju taf li l-bniedem għandu bżonn naturali li jkun ferħan u allura tinvesti ħafna biex tbelna dak li ta' parsi huwa ferħ. Imma qabel ma tresqilna l-prodotti li jferħu, id-dinja irnexxielha iżżarma kodiċi li kien jigwidana biex nażlu bejn imġieba li tixraq lill-bniedem u imġieba illi tiswilna ta' dinji. Daħlulna qisu f'moħħna li biex wieħed minn għalih ikun ferħan, kollox huwa permess. Imma il-fatt li l-bniedem għandu liċenzja li jagħmel li jrid ifisser li aħna poplu aktar ferħan, għandu jħassibna l-fatt li wasalna f'punt fejn il-bniedem qiegħed jipproponi il-kannabis jew il-marijuana li jkunu legalizzati għal użu rikreattiv. Fis-sens li noffru id-droga biex il-bniedem ikun ferħan. Imma possibbli is-sitwazzjoni hija daqshekk serja illi wasalna li biex il-bniedem ikun ferħan irridu nagħtuh fideh dak li x-xjenza hija xettika dwaru tant li hemm min jgħid li dawn huma ta' dannu għas-saħħa tal-bniedem. Waħda mill-kawżi tan-nuqqas ta' ferħ huwa l-fatt li kull ma jmur il-bniedem qiegħed dejjem jinqata' għalih waħdu. Jien naf b'ġenituri fosthom illi huma imħasba għaliex uliedhom dejjem magħluqa f'kamarthom, ferħanejn bil-kuntatti teknoloġiċi li għandhom madwarhom imma mingħajr ebda ħeġġa biex jiltaqgħu mal-oħrajn. Għaliex l-individwaliżmu ikkattar id-dieqa jisraq il-ferħ. Għaliex aħna inġarbu il-ferħ veru meta insibu rwieħna f'relazzjoni ma' xi ħadd li nafu li jħobbna, li għandu interess ġenwin fina, li jaħseb fina, li jaċċettana bis-sabiħ u l-ikraħ tagħna. Nimtlew bil-ferħ meta nidħlu f'relazzjoni bis-sens ma' xi ħadd li jidħol f'qalbna. Il-kull nafu
li mhux kull min għandu il-bowt imfawwar huwa ferħan. Għaliex il-ferħ ma jiddipendejx minn kemm nippossedu imma minn kemm jirnexxielna nidħlu f'relazzjoni sinifikattiva ma' xi ħadd li jħobbna. Jien nixtieq ħafna li l-Knisja f'pajjiżna tagħmel xi ħaġa biex tgħin lill-bniedem ikun ferħan, biex tgħin lilek tkun ferħan. Flimkien mal-ħidma tal-Knisja biex inkunu qrib ma' minnu batut mobbej bis-slaleb tal-ħajja, dan nistgħu nagħmluh fuq kollox billi inxandru il-ferħ tal-Vanġelu u għalhekk ngħinu oħrajn isibu id-don tal-fidej. Għaliex il-fidej mhix kwistjoni ta' liġijiet li jirrazzjonaw il-ferħ tal-bniedem, it-twemmin nisrani iddaħħalna f'relazzjoni ma' Alla. Jekk kif diġà għedna il-ferħ jiġi minn relazzjoni ma' persuna li tħobbna, mela x'inhu l-ferħ sopranaturali li jimla il-qalb tal-bniedem li jidħol f'relazzjoni ma' Ġesu Kristu li jħobbna mingħajr kejl. Min jiltaqa' ma' Ġesu isib il-ferħ. Imma aħna nagħtu xhieda ta' dan il-ferħ. Għax għandu raġun il-Papa Franġisku meta jgħid li ħafna mill-insara jgħixu ir-randan mingħajr għejt. Xi drabi aħna wisq pessimisti, negattivi. Min-naħa l-oħra madwarna hawn diversi persuni li minkejja li ħajjithom hija triq għat-tela jagħtuna xhieda li l-fidi falla tagħtihom ħafna tama. It-tama timlihom bil-kuraġġ u l-faraġġ. Matul is-sena Marjana li qegħdin nikkonkludu, kellna diversi momenti fejn tfajna ħarsitna fuq Marija. Kien sinifikattiv ħafna l-affidament tagħna lil Marija, kemm meta konna flimkien bħala djoċesi f'Tapinu u kemm meta dan sar fil-komunitajiet parrokjali. Diversi kappellani irrakkontawli esperjenzi kommoventi ta' meta il-kwadru tal-Madonna daħal fil-familji tagħna. Fix-xhur li għaddew kellna diversi momenti li kebsu fina id-devozzjoni Marjana. Fosthom il-katekezi illi kellna fil-novena tal-miliet, fl-eżerċizzi tar-Randan, il-pellegrinaġġi parrokjali, djoċesani, nazzjonali li sawru lejn is-Santwarju ta' Pino bħalma kien dak tal-Pulizija, dak tal-Forzi Armati ta' pajjiżna, il-laqa ekumenika, id-dialogu ma' dawk li mhumiex insara u momenti oħra bħal dawn. Għexna moment sabiħ ħafna meta grupp ta' ħabsejn ġew jiltaqgħu mal-Madonna. Kemm meta dawn ġew fis-Santwarju u kemm meta berikna u poġġejna ġbija tal-Madonna fil-kappella fil-faċilità korrettiva ta' Kordejn. Għal grazzja t'Alla, din il-laqa ma' dawn ħutna li qegħdin fil-ħabs għanqlet ħafna karità ġeneruża u bħala monument ħaj u prattiku ta' din is-sena Marjana bdejna tħejjijiet biex id-dar ta' trionfi fir-Rabat tinbidel f'ċentru djoċesan tal-karità. Jiena fiduċjuż illi dan kollu għandu jenna biex nibqgħu nikkontemplaw lil Marija li għal diversi motivi il-Knisja issejħilha Kawża Nostra Letizia, ir-raġuni tal-ferħ tagħna. Marija hija l-mara tal-ferħ għaliex kellha relazzjoni mill-qrib ma' Ġesu. Fil-fatt f'Nażaret l-Anġlu jgħidilha ifraħ mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Misjuqa minn dan il-ferħ, Marija tmur għand Elizabetta u malli issellem lil qaribta din tgħidilha li t-tarbija fil-ġuf qabżet bil-ferħ.
Imbagħad Marija tinfex f'dik l-għannija sabiħa tal-Magnificat, splużjoni ta' ferħ. Għalhekk m'għandu jkollna ebda dubju li Marija hija kawża tal-ferħ tagħna għaliex hija mezz tajjeb biex nilħqu it-tarif sħiħ tal-iben ta' Alla sakemm nilħqu il-milja ta' Kristu. Devozzjoni Marjana li ma tlaqqaniex ma' Ġesu fi kliem San Luigi Maria di Montfort hija diabolika. Marija timliena bil-ferħ mhux biss għaliex twassalna għand Ġesu, imma wkoll għaliex bejna u bejnu hemm għaqda perfetta. Marija hija t-triq u l-mudell tal-ferħ għalina. Mhux biss għaliex hija l-bieb tas-sema, imma wkoll għax hi stess hi mara mimlija bil-ferħ. Huma diversi il-missrijiet tal-Knisja li jitkellmu dwar Marija bħala il-bidu tal-ferħ u t-tmiem tas-saħta. Issa li wasalna fit-tmiem is-sena Marjana bil-ħeġġa kollha intennilkom. Jekk tridu tkunu ferħanejn, tibżewx tieħdu lil Marija għandkom. Dan l-appell jiena nagħmlu lil kulħadd. Imma b'mod partikolari lil dawk li għal xi raġuni oħra jonqoshom il-ferħ. Ħadd m'għandu jirressenja ruħu għad-dwejja. Il-ferħ huwa don li l-Ispirtu Santu joffri lil kulħadd ukoll lil dawk li fl-imoddi għamlu xi froġa fil-ħajja personali jew familjari tagħhom. Lil dawk li tant ilhom ibatu li iż-żmien nessihom kif jifirħu. Lil dawk li għandhom qalbhom tqila għax huma konxji mid-djufija spiritwali u morali tagħhom. Lil dawk li tfixklu fil-mixja tal-fidi u tħajru jaqbdu toroq oħra. Kejf fit-tieġ ta' Kana Marija tat sema biex Ġesu fawwar bil-ferħ il-qlub tal-arajjes u tal-mistednejn, illum ukoll Marija lesta tintervjeni ħalli il-bnedmejn kemm dawk li qegħdin fil-Knisja u kemm dawk li huma barra mill-Knisja f'dawk l-ambjenti varji tagħna l-familja, is-soċjetà, il-Knisja jimtlew bil-ferħ u hekk fostna u madwarna ikollna inqas qatih il-qalb, dgergejr, rabja, rejt, negattività, ġlied u sentimenti oħra negattivi u taħsara. Kif nista' ninsa dawk li ċoħ bajnejn jomu fid-dmuħ daqskemm fraħna meta matul din is-sena il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu ġie fil-parroċċi tagħna. Is-sejħa li għamlitilna Omna Marija minn dan il-kwadru hija sejħa biex nindukraw il-ferħ f'qalbna. Għaliex f'dan is-santwarju għażejs għalina, Marija tridna nikkontemplaw l-assunzjoni tagħha. Kif irrappreżentata f'dik iġbija mirakoluża u antika 400 sena. Din il-ġrajja tfakkarna li mal-mewt għajnejna jingħalqu għal din id-dinja, imma jinfetħu biex jaraw lil Alla wiċċ imwiċċ. Min jista' jfisser kemm ferħet l-Assunta meta rat mill-ġdejt lil Kristu glorjuż fis-sema. Dan huwa l-ferħ li jilma fl-għajnejn jixelu ta' Santa Marija. Aħna għandna tama qawwija li aħna wkoll għad inġarbu dan il-ferħ. B'dawn ix-xewqat f'qalbi fil-waqt li nistedinkom għal-velja tal-Assunta fuq it-tsuntier tas-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biex flimkien nagħlqu is-sena Marjana, jiena nitlob fuqkom il-barka tas-sema. Il-paċi magħkom.